Il-kumpanija Vodafone nediet is-servizz 4G Plus li se jsarraf f'internet veloċità ogħla u servizz aħjar. Il-4G Plus kien ittestjat fil-Gżira Awċija u għalissa se jkun offrut f'Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li d-differenza bejn il-4G u l-4G Plus hija li dan tal-aħħar għandu veloċità u effiċjenza ta' 60% iktar mill-4G. Bekk apparat li jaħdem bil-4G Plus għandu l-kapaċità li jniżżel filmat mill-YouTube ta' 3 minuti f'inqas minn sekonda. Dak li għamlet Vodafone propju l-lum għalek ġejna l-offiċini tagħhom jimxi pari passu mal-politika tal-gvern. Politika tal-gvern li rridu nkomplu intejbu s-servizzi tagħna speċjalment fil-konnettività. Apparti minn hekk nkomplu wkoll noffru servizzi aħjar lill-klijenti tagħna. Ħaġa oħra li intoġbod ntlaqgħa tajb mill-gvern hija li dan is-servizz ġie provat għall-ewwel darba ġew Gżira Awċija. U allura hemmhekk ukoll qiegħda tagħti timxi mal-politika tal-gvern li l-Gżira Awċija nagħtuha l-importanza tagħha wkoll. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri spjega li dan l-investiment imur id fit mal-pożizzjoni tal-gvern li jkommess li investi aktar fuq sma diġitali u teknoloġiċi. F'din l-okkażjoni intqal kif Vodafone kienet l-ewwel kumpanija li introduċiet it-3G u l-4G lura f'Ottubru tal-2013 u tul iż-żmien komplet ittejjeb biex tiżgura l-ogħla kwalità u servizzi offruti.